Il-Gvern ser ikun qed jagħti rifużjoni tal-ispiża tal-mediċina tal-IVF fil-forma ta' għotja lil dawk il-koppji kollha li mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena kienu għaddejjin bil-proċess tal-IVF. L-għotja se tkopri spejjeż li nħarġu mill-koppji minn Jannar ta' din is-sena u ser tibqa' fis-seħħ sa nofs Ġunju li ġej fejn imbagħad mistennija jaslu l-mediċini li ser ikunu qed jingħataw b'xejn. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt attività politika tal-Partit Laburista l-ħadd filgħodu fejn fiha rrimarka l-ġid li wettaq u se jkompli jwettaq Gvern Laburista għal-futur isbaħ għal pajjiżna. Dwar il-qasam tal-IVF u l-miżura ta' mediċini b'xejn, il-Prim Ministru tenna li l-Gvern wiegħed din il-miżura fil-budget għal din is-sena u l-proċess mhix ġmielu. Madankollu Dr. Abela qal li jifhem li għal kull koppja li għandha bżonn dawn il-mediċini kull ġurnata hija importanti u għandhom bżonn dawn il-mediċini b'mod immedjat minkejja li jiswew eluf ta' euro. Għalhekk tenna li din il-miżura ta' rifużjoni sa meta jaslu l-mediċini f'nofs Ġunju se tkun qed tidħol b'mod immedjat. La darba tajna l-kelma fil-budget li l-mediċini tal-IVF se jkunu bla klass, hekk se jsir. Se naraw li min għandu bżonn ma jistennix aktar u dal-pis finanzjarju tal-mediċini tal-IVF se nerfawh aħna ukoll. Dr. Abela spjega wkoll kif din il-miżura tikkumplimenta l-ħidma ta' Gvern Laburista li waslet għal tibdil fil-liġi tal-IVF biex illum qed jingħataw servizzi ta' kwalità mingħajr ħlas, dan minkejja li kien hemm forzi tal-Partit Nazzjonalista li reżistew din il-bidla. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela kompla jispjega kif il-Gvern għadu kif għalaq ġimgħa ta' ħidma kbira għal kontrarju ta' oppożizzjoni li medija biss fil-partiġaniżmu, l-ispekulazzjoni u l-attakki personali. Hawnhekk il-Prim Ministru fost oħrajn tkellem ukoll dwar l-inawgurazzjoni taċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-fuel tal-aqwa teknoloġija f'Ħassabtan, is-summit fuq is-settur marittimu fi Brest fi Franza, aktar riġenerazzjoni fil-housing estates, tlestija ta' investiment fil-qasam tas-saħħa u aktar implementazzjoni tal-miżuri tal-budget. Dwar din tal-aħħar, Dr. Abela fakkar fl-għajdut li ħoloq il-Partit Nazzjonalista li se ssir elezzjoni f'Novembru, b'riżultat li ħoloq inċertezza dwar l-implementazzjoni tal-budget. Aħna mhux biss approvajna l-budget, imma fl-ewwel xarejn ta' dis-sena implementajna 7 minn kull 10 miżuri ta' natura soċjali li ħabbarna fil-budget. U hekk se nibqgħu nagħmlu għax dak li nwedu inwettquh. Il-Prim Ministru Robert Abela rrimarka wkoll il-ħidma tal-Gvern brabta mal-irkupru ekonomiku minn pandemija li laqtet id-dinja. Dan qalet ukoll il-Kummissjoni Ewropea li fit-tbassir għal din is-sena l-esperti tagħha tkellmu dwar kif l-ekonomija tagħna, l-ekonomija ta' Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu f'din l-attività politika billi sostna li meta jasal il-mument tal-għażla dan il-Gvern se jmur sod bl-idejat quddiem il-familji Maltin u Għawċin u bekk se jassigura li fi żmien li ġej dan il-Gvern se jibqa' joffri pjan għall-futur mill-isbaħ. Aħna rridu nirbħu il-fiduċja tan-nies mhux għax ħadd ieħor ħażin, imma għaliex aħna tajbin u għandna pjana l-futur. Aħna rridu nirbħu il-fiduċja tan-nies mhux għax ħadd ieħor maqsum f'midbiċċa, imma għaliex aħna maqudin. Aħna rridu nirbħu l-fiduċja tan-nies mhux għax ħadd ieħor medi fil-passat, iżda għaliex aħna kapaċi noffru viżjoni futur isbaħ għall-Għawċin u għall-Maltin kollha. Nirringrazzjakom.